L-għajnuna mill-Gvern lill-Fondazzjoni għal ħarsin Soċjali l-FSWS biex tkun tista' tgħin fost l-oħrajn tfal vulnerabbli żdiedet b'6 darbiet għal kważi 42 miljun euro mill-2012 sal-lum. Dan ħareġ waqt seminar Ewropew fejn attendew numru ta' rappreżentanti Ewropej brabta mal-progress li għamel pajjiżna permezz tal-Fond Soċjali Ewropew l-ISF Plus. Waqt dan is-seminar ġie spjegat li bil-Garanzija Ewropea għat-tfal b'kollaborazzjoni mal-Ministeru ġew implementati total ta' 115 miżura. Fost dawn hemm 34 miżura dwar il-protezzjoni soċjali, 34 mal-edukazzjoni, 40 mal-kura tas-saħħa u 7 dwar akkomodazzjoni adekwata. Minn barra hekk 70% tal-miżuri fil-pjantazzjoni nazzjonali għall-2022 sal-2027 diġà ġew implementati jew qed jiġu implementati attwalment. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti ħabar ukoll li f'dan is-settur bħalissa hemm jaħdmu aktar minn 1000 persuna li qed jaħdmu b'mod dirett ma' persuni fil-bżonn. L-Ewropa jikkalkulaw li hemm madwar 26 miljun tifel u tifla taħt l-età ta' 18 sena illi qegħdin f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. U kull pajjiż irid jirrapporta x'qiegħed jagħmel wara li hemm l-ISF Plus biex jindirizza din ir-realtà soċjali xejn sabiħa. Jiena il-punt tiegħi huwa li hawnhekk kif jgħidu bl-Ingliż irridu we put our money where our mouth is. U ħanna sa nkunu qegħdin nitkellmu kif il-Gvern ta' iktar fondi lill-FSWS biex ngħinu iktar tfal ħalli iktar noħorġu tfal mill-faqar. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon tenna li dan l-impenn konġunt qed jirrifletti l-ħidma tal-Gvern għat-tfal f'sitwazzjonijiet vulnerabbli biex l-ebda tifel jew tifla ma jitħallew jaqgħu lura. Konferenza bħallum minn barra ovvjament is-suġġett li huwa suġġett tal-qalb naħseb kulħadd it-tfal, garanzija tfal, anke juru wkoll aspett ta' kooperazzjoni internazzjonali, ma fuq kollox il-messaġġ prinċipali jkun dak illi kull tifel u tifla li provdulhom l-opportunità li l-potenzjal kollu tagħhom.